Flaqa oħra tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD ġew diskussi speċifikament miżuri dwar it-tnaqqis ta' traffiku f'pajjiżna. Din il-laqgħa saret fuq talba tal-Kamra tal-Kummerċ biex tkun diskussa din l-isfida flimkien mal-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet u entitajiet governattivi fosthom Infrastructure Malta u Transport Malta. F'din il-laqgħa l-Ministru Bonnet ippreżenta statistika ewlenija u spjega proposti tal-Gvern brabta ma' dan is-suġġett u għastieden l-imsieħba soċjali sabiex jagħtu s-suġġerimenti tagħhom. Il-Ministru Bonnet enfasizza l-importanza ta' kontribut kollaborattiv biex dawn il-miżuri jiġu mtejba bilan li jinstabu soluzzjonijiet effettivi li jindirizzaw l-isfidi ta' traffiku f'pajjiżna. Dr. Bonnet irrikonoxxa l-feedback kostruttiv dawn l-istadji bikrija u apprezza l-valur li dialogu soċjali sta jġib biex tiġi indirizzata din l-sfida. L-MCSD afferma mill-ġdid l-impenn tiegħu li jrawhem il-kollaborazzjoni sabiex jiġu appoġġjati soluzzjonijiet ta' trasport effettiv u sostenibbli għal Malta kemm għal żmien qrib, medju kif ukoll fit-tul. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm is-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali Andy Ellul u Chairperson tal-MCSD il-Perit David Xwiereb.